Kif tista' ma tmurx wara ċamata bħal dik? Ajma, x'introduzzjoni ħelwa. Grazzi Frida Kawki li qedaw. Grazzi lilek. Naturalment għadna kif rajna l-avviż promozzjonali ġvera għal din il-play ġdida simpatiċi. Ekku. Tajja nkompli xlaqatni fuq l-internet. Rajna dak id-doħ ħelu ta' dak it-tifel. Jew tifla x'inhu. Xew nisbaħ mit-taħ. U ekku intom ħad tippreparawna. Ġabdejtu tippreparawna u ġvera. Għandna dil-kommedja ħelwa. Frida, qabel nibdew fuq propju simpatiċi l-play, inti attriċi, prezentatriċi, household name aħna ġvera. Insibu kaħat parteċipaj f'bosta produzzjoni teatrali, televizivi, lokali u anka internazzjonali. U x'tassiv? Proġett li l-aktar ħallampat fuqek, Frida, bħala performer li tajt. Dan li iffurmani jew ħalli li dal-impatt. Ħanejt, kull produzzjoni ħallu dik xi ħaġa tagħhom, imma jekk ikolli ngħid xi ħaġa li ħallit impatt li qatt ma ħsibt li se tħalli, ħansemmi simpatiċi. Kull min jagħmel xi ħaġa, kulħadd jagħmel xi ħaġa għas-suċċess ovvju. Naturalment li toħroġlok tajjeb u ġvera u tibqa' tissemma. Meta bdejna simpatiċi, dak li xtaqna li konna suċċess, ksibna xi ħaġa u qatt ma rrealizzajna dak iż-żmien, però mbagħad meta bdejna nħdu l-feedback bdejna nirrealizzaw li se jkun hemm impatt kbir daqshekk fuq is-soċjetà. U dik ħallit impatt fuqna. Għal-fatt li pereżempju tiġi tgħidlek isma' talmuha bl-amment, jafu jgħiduha qablek. Lilna bħala kittieba konna konxi ħafna ta' x'qegħdin nikdbu. U noqogħdu attenti jekk din hija xi ħaġa adattata għall-familja, mela noqogħdu attenti li dak li qed nikdbu jekk ħajirrepetuh it-tfal. X'responsabbiltà. Eżatt, u jekk titwassal messaġġ twasslu mod indirett. Qed jasal ħelu. Jekk noqgħod nirrealizzaw mill-produzzjonijiet kif qed ngħidlek kollha li għamilt, di ħallit dak l-impatt li ġabitni konxja li hemm it-tfal u li rid noqgħod attenta li nkun responsabbli li dak ħataffettwhom. Fit-tajjeb jew fil-ħażin. Eżatt. Kif jgħidu l-eżempju jkaxkar, issa ħaddihom eżempju ħażin, ħajħdu l-eżempju ħażin, jekk inti ħaddihom eżempju tajjeb ħajħdu l-eżempju tajjeb. U naħseb waħda mill-iktar affarijiet li tkaxkret tul dawn is-snin hija li jġib il-ferħ. Ekku. Ġib id-daħ, semmejt id-daħ. L-aħħar ħaġa qabel naqbdu propju fuq għal xi ġejt illum tajjeb. Jiena u nfittex sibt li kont tisfen il-folk. Mela. Insellem lill-Eldridge, Saliba Kurmi tal-Folk Dance Company. Mela, kon nisfen għal ħafna snin għamilt nisfen il-folk dancing. Konna nsifru ħafna. Konna morru ħafna folk festivals barra minn Malta. Xi ħaġa l-qalbi. U l-Eldridge fil-fatt ngħidlu kull meta niltaqa' miegħu għax fil-fatt issa dal-waqt nerġgħu nibdew niltaqgħu miegħu ħabba produzzjoni l-oħra semmu lejn l-aħħar. Dejjem ngħidluhom lin-nies sa żifna tal-anzjani. Ole, Frida. Ole, ma nħossniex anzjana, nħossni żagħżugħa. Imma ma nistax nipparaguna ruħi u mmur ħdejn iż-żgħażagħ għax jarawni l-mama tagħhom jekk mhux in-nanna. Imma għandek ħafna esperjenza xtati ġvera. Proset, Frida, għatħan saqsijilek dijek, għax ġitni l-kurzita. Mela, mill-1999 inbdiet din, kif naqbat najt, xaħġa Maltija, xaħġa isa marbuta mal-kultura ta' televizjoni Maltija nista' norbota simpatiċi. U mal-familji Maltina. U mal-familji Maltin. L-intenzjoni tagħna li meta bdiet fuq dan l-istazzjon, propju fit-28 ta' Settembru tal-1999. U ridna xi ħaġa li tolqot lill-familja Maltija. Il-kulħadd. Saqsejtek fil-bidu min kien jiktibha waqt li bdejt inti l-ewwel tħarbex l-ewwel 6 episodji, l-kelma ġibek tajjeb tħarbex. U mbagħad inti kont għaddejthom lill-Mikkelino Grek. Herman fassanna xi xtaqna bħala karattri u karatteristika ta' daw il-karattri, fassanna dik, ktibt 6 episodji għaliex Herman mhux kapaċi jikteb l-iskript. Tgħidlu. Jgħid jgħidha. U ħassra
Għax Herman għandu ħafna ħafna idejat, imma ma jafx jizvolġihom fi skript. Għalhekk hemm persuni differenti, u ġvera, kulħadd għandu l-irwol tiegħu importanti. Eżatt, li jiena mbagħad kapaċi. Ekku, tinqala aktar biex torganizza l-affarijiet li dejjaqtu. Ktib daw is-sitt stejjer. U għat ħanara x'jaħseb li nogrek jekk mhux valida. Da valida, tajba. Ekka mhux valida. Ġob mill-telespettaturi. Sen oħra tala 25 sena. Daħqun in-nies. Inkredibbli, mata. Ħanaqsam di mat-telespettaturi, ikun hemm min jgħidilha. Nieħu gost niltaqa' man-nies, jgħidu kemm kont għadek żgħira u jien ngħidilhom biex niċċajt. Isma' 25 sen ilu inti ma kont mhux omor ta' bniedem kif ngħidu bil-Malti, u ġvera. Kwarta seklu. Kenna ħafna atturi popolari, ovvjament, naturalment kien hemm inti u Herman, John Suda, Mary Rose Malija, ħansemmi ftit minnhom. Michael Bazmaġan, Ray Abdilla, Patrick Vella, Rachel Mikallef, Fabian Sherry De Carlo, Eric Grek, Brian Farrugia, Simon Kurmi u bosta. Lino Grek stess. Lino Grek innifsu u il-mibkija Mary Rose Bonello, nanna ta' Malta. Nanna ta' Malta. Pero ħanajt xi ħaġa, l-attriċi sfortunatament m'għadix magħna li nimmissjaw sal ġurnata tal-lum u l-ħin kollu nsemmuha ħin kollu. Pero fis-simpatiċi, in-nanna Katrin ma mietet qatt. Għaliex Herman kien rid meta kienet ħallitna Mary Rose ġejna f'dilem ma sa nagħmlu. Ħanajdu li mietet in-nanna. U Herman kien qal minħabba li hija kommedja. In-nanna jinżommu ħajja. U n-nanna daħajja ħanajtek, vordi in-nanna fis-simpatiċi għada ħajja. U żammejna meta bqajna nidru fuq it-television, inċemplula, nużaw clips fejn nisimgħu leħina minn fuq it-telefon. U fil-fatt l-aħħar xot kien xot li sraqnih minn ġewwa d-dar u minn fuq il-Petruna ġibnija fuq id-dekċer il-baħar. Ordiri fuq il-television stajna namluha. Issa fuq il-park jista' jkun nistgħu nagħmlu ħanħalli sorpriża. Jista' jkun li nagħmlu xi ħaġa. Ordiri n-nanna fis-simpatiċi għada ħajja. Nanna Katrin u Sant'Antnin. Ekku, Sant'Antnin. Xema dejjem tixal. Kombinazzjoni ġimgħa l-oħra semmejt il-Herman għatlu isma' il-props għalla għax dak Sant'Antnin marantant il-mara ta' Herman għax Antoinette hija msemmija Sant'Antnin u meta bdejna simpatiċi u kon ġib din l-istatwa bħala sponsor jien Herman kien weda li meta tispiċċa is-sensiela, konna għadna nibdew is-sensiela. Ma kellux idea li ħattu l-daqsek sewwa. Alla kif tispiċċa s-sensiela. Toħodda, ma tidaqat. U da tistenna bordiri daqsek. Snin, mhux ħażin. Issa kif għadnila rridu nerġgħu naħdulek is-Sant'Antnin għax fil-play ma jistax ikun ma jkunx magħna Sant'Antnin. Le, kif jista' Sant'Antnin importanti. Parti integrali mill-karattri, mhux vera. Mela, din il-play ħatkun qed titella f'Ottubru. Tajjeb ġewwa l-Istitut Kattoliku fit-8, 13, 14 u 15 ta' Ottubru. Forsi jekk għandna xi ftit ritratti li Iva, titellewhom bħalissa Iva, bħalissa għaddejjin diversi ritratti. Il-karattri u dawk li interpretaw il-karattri l-atturi għadhom kollha l-istess? Mela, kważi kollha. Kważi kollha. Għaliex, sfortunatament kellna 3 persuni li mħabba dati insertaw ma jistawx. Allura kellna jibqa' l-karattru. Il-karattru għadu imbidlu eżatt. Hija kważi nistgħu ngħid li il-maġġoranza fil-fatt qed jidhru mir-ritratt, il-maġġoranza tal-mejns qegħdin kollha hemmhekk. Imma xi ħaġa sabiħa għaliex kull min hu segwaċi kbir ta' din il-sensiela ġvera jkun qed jistenna li jiltaqa' ma' dawk il-karattri li jgħidulek aj ma dak, u għaj ma dik. Jekk għandna il-lini, u jekk għandna ġvera. U jekk għandek il-Leonard ħagikol, jekk għandek il-Kappillan. Aj ma bordiri. Kollha għandhom dawk il-karatteristiċi ħelwin li tajt dan huwa is-superf, dan huwa. Li għajjen ħajkun ma wkoll. Miskin dak il-baqatlu. Frida, xi ħaġa forsi dwar l-istorja jew l-plot tista'. Mela, tisvela xi ħaġa żejra. Vera żejra, ma? Mela, nkella. L-istejjer tas-simpatiċi huma kollha stejjer li jiġru fil-familji. Ta' kuljum. Ta' kuljum. Jiġifieri f'din għandna sitwazzjoni
fejn bħal kull familja oħra jista' jiġrila dak li ħajġri dil-familja. Daw ħajġu lura mis-safar, familja Kassar ħajkunu ġejjin lura mis-safar u ħajġri xi ħaġa. Sem ħajkolli. Ok. Għax l-istorja ħadkompli. Imma mbagħad għandek il-karattri kollha bil-karatteristika kollha tagħhom. Vordiri jekk inti ħassem mill-Lenart, mela ħatejt da ġej ħajġi jispessjona xi ħaġa, ħajġi jiekol. Vordiri. U mela dak jiekol u le, u l-kappillan. Il-kappillan, jekk jisma' bġi il-kelma hemm likel, jekk jisma' l-kelma hemm parti. Ġej jiġri. Ħajsiden ruħu bidej. Jiġifieri il-karatteristika ta' kull karattru qegħdin hemmhekk. Ħanajtek kull min kiteb wieħed mill-episodji ta' Simpatiċi li mbagħad konna varjetà ta' kittiba. Intu tikteb il-karattru jibda jkellmek. Waħdu jigwida. Jibda jgħidhomlok il-linji. Għax tant ma tantu miktub sabiħ ukoll, ġvera. U ġew maġuna vera b'mod sabiħ. U li fih ukoll il-Malti għandna hija produzzjoni fejn għandek il-Malti mitkellem b'mod tajjeb, allura dak li jkun qed isegwi xi ħaġa ġenwina. Ġieli jkun hemm min jgħid nisma' tfal fil-Malti ma tantx qed imorru tajjeb, qabdu jaraw simpatiċi, din ħobb ngħideħ. Għax kelli ħbib tiegħi li vordi tfalta, qabdu jaraw simpatiċi u kieku taf kemm marru tajjeb. Jgħinhom ħafna. Il-bniedem irid ikun espost tal-lingwa biex jitgħallimha. Issa jekk huwa qed jisma' biss-Ingliż, Ingliż Amerikanizzat u Malti. Min irid isemma ħafna l-Malti jara. Proset, idea tajba ħafna di. Proset. Frida, minn fejn jistgħu jixtru l-biljetti? Mela, il-booking huwa miftuħ u għaddej b'ritmu tajjeb ħafna li huwa www.buytickets.mt. Vordri hemmhekk jistgħu jidħlu fuq is-sajt u jażlu it-tickets u jkunu jistgħu jibbukjaw. Min għandu xi problema għaliex jgħidlek jiena m'għandix internet, ġieli xemplunna persuni anzjani li ma jafux jużaw l-internet, jew persuni forsi li għandhom xi daqsxejn diżabilità u jgħidulek jien għandi daqsxejn ta' problemi. Iċemplu mbagħad lilna direttament fir-restorant tagħna. Ngħiduh fil-każ il-numru 99498903 u aħna nkunu nistgħu nigwidawhom kif se ngħinuhom, kif se nixtruhom il-biljett u kif se nebatuhom. Mela, infakru li t-telespettaturi tagħna din hija kummedja ġdida m'għandax taqsam ħlif il-karattri mal-istejjer li rajna fuq televiżjoni miktuba mill-pinna tiegħek Frida stess taħt direzzjoni ta' Rej Abdilla u x'tassew. Se titella ġewwa l-Istitut Kattoliku fit-8, 13, 14 u 15 ta' Ottubru. Il-biljetti ġabdew biex jinsew jiġifieri tidu serata tajba li tuħu pjaċir mal-familja jew mal-ħbieb din hija ideali. U toħroġ ferħana. Żgur se nallegraw in-nies, vordiri kif aħna pjanati żgur se m'għandix dubju. Nawguralkom kull suċċess. Grazzi ħafna. Frida qabel però inħallik nixtieqek issemmi għandkom ukoll produzzjoni oħra li ġejja ftit wara. Jien kont se ngħidlek, aħna nispiċċaw il-15 ta' Ottubru simpatiċi. L-għada jibdew ir-rehearsals ta' produzzjoni oħra li kienet saret is-sena l-oħra ġewwa Teatru Manuel Żaża tal-Flagship. U kienet suċċessu. U kienet suċċess kbir. Suċċessu. Ħafna. Kenna tant kien hemm ġew konna full house dejjem. Kenna 7 rappreżentazzjonijiet u dejjem konna full house. Grazzi. Ġewwa Teatru Manuel. U tant kien hemm domanda għal nies li ridu jaraw ma leħqux sabu tickets li ddeċidejna Herman iddeċida li terġa' tittella. Ħadd tittella f'Diċembru ġewwa Teatru Manuel u ħatkun fit-8 wkoll id-data insertat 8, 9, 10 u 13 ta' Diċembru sa tittella. U l-booking ukoll jinsab miftuħ li huwa wkoll www.buytickets.mt. Ġifieri bħalissa il-booking jinsab miftuħ għalkemm għal Diċembru. Qed naraw xi ftit ritratti verament bellezza. Bellezza u kabaret, kostumi, xenarji, bellezza. Konna qed nitkellmu fuq il-kostumi ftit qabel tħallna. Inti tħobb tidħol f'ħafna dettall u raqaqat u ġvera. Jiena miljafni fordiri pitma u fitta f'ħafna affarijiet, jiġifieri jekk di tiġi hekk.
Ara ma d-dawara lix, rida, jista' jkun ħatta minn il-mammi di tiegħi bartieri. Imma xi ħaġa sabiħa, Frida. Ma nikkuntentax buwejja. U dan jgħaddi, kultant ikonna tendenza, u vera. Jew għax ikun sar il-ħin, jew għax biex neħilsu. Imma bniedem meta jiġi jara show, jew ħaġa fuq it-televiżjoni, ixini, jara klieb, jgħid tara, kollox jisu jgħatsew, ma jkunx jistajt eżatt. Id-dettal xinu biex jider oġġett daqshekk tajjeb, imma dawk il-ħafna rqaqat li jagħmlu kollox. Id-differenza. Il-ftit ta' kulħadd. Iva. Jagħmel l-oġġett kollu kif suppost. Ekku. Mela awguri għaż-żewġ rappreżentazzjonijiet Frida lilek u l-kast kemm ta' Żiża tal-Flagship kif ukoll il-kast ta' Simpatiċi u nawguralkom kull suċċess minn qalbi. Grazzi ħafna, grazzi l-produzzjoni u nsellem il-telespettaturi kollha ta' One Television. Grazzi qed nodu pjaċir li rġajna għamiltulna din l-intervista. Mela sellinna ħafna l-Herman ukoll tajjeb. Mela, eżis intom telespettaturi ħanaddu għal ftit momenti ta' riklami mbagħad terġgħu tkunu miegħi hawnhekk fuq Komplimenti.